Komplet tikber l-industrija internazjonali tal-films f'Malta, malta E kif tejm il-Malta Film Commission se jara kumpanija zvediza taħdem f-pajizna. Il-Film Commission għada kif laħgħet u kol f ma kumpanija zvediza li seti filmja f'Malta reality show għal-diversi pajizi il-xol se jibda dal-wat u jibqa għal-diversi xur. Din ħbar jissegwi suċess ekonomiku li kiseb pajizne kif spiċa xol fuq serja televiziva uħra mil tal taljan Rai, dwar sit importanti storiċi, dan ħallat min miljon euro fl-ekonomija lokali. Dan jindika diversifikazzjoni tal-industrija tana, fejn għetna t-tiraw ħafna xol muxbista films zdanke TV commercials u sensiriet ta' televizjoni u dan kontinuament qed jinġibdu f-pajizna joħol u un pat fuq l-ekonomija. Is-serie italjana ma kienieċ l-unika serie televiziva marbuta ma pajizna fl ħarżmin żmien. Il-direttur rispettat James Cameron għazel il malta bħala sit fejn iġbel dokumentarju dwar il-belt leġendarja Atlantis. Grek deskriva dan bħala situazzjoni win-win. E kif Malta tuffri xoll l-nis fl-industrija tal-films u meta l-prodott finali jintwera ikun tar reklam globali tajjeb fejn l-udjenza ta' azbuhija l-istoria u l-kultura malti. Importanti li u għetin nota kemm Malta għet kolla promozzjoni fuq level internazjonali. Dan il-proġett se jintwera madwar id-dinja kolla fuq National Geographic u Discovery Channel u se jkun ta' reklam ta' jibħafna l-pajizna. Skont grek, il-sucċess li għet jikseb pajizna u għawihet kollettiv, frott il-ħidma ta' diversi setturi lokali. Kullħat qed jieġbet ħabel wieħed, kemm il-gvern, il-settur privat u n-nis kolla li għatmu fl-industrija. Dan u għasucċess ta' kullħat u fi xtullu ġejjin senħabru kol proġetti ġodda li jkomplu juru l-potenzjal kbir ta' din l-industrija.